f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sera tat-tajba minna ftit uħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita lill-maestro Aurelio Belli. Aurelio wiret l-imħabba l-mużika minnant il-nannu tiegħu. Fil-fatt għandu memorji sbieħ tan-nannu tiegħu jalmu il-mużika. Aurelio jagħti kontribut mużikali fl-ikbar avvenimenti ta' mużika li għandna fi gżiritna bħal huma mużika u rokestra. Il-kunjata ta' Aurelio hija Helen Mikallef, il-kantanta Helen Mikallef. Il-lejla irrid nisma' naqra kif inhi Helen bħala kunjata. Niltaqgħu ma' Aurelio minn hawn ftit oħra Prime Time jibdissa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Solpadeine soluble. We are Cosmopolitan Developments. Is-sera tat-tajba nilqakom għal Prime Time illum il-ġimgħa 17 ta' Novembru lejlet il-bidu tal-ikbar avveniment sportiv li għandna fid-dinja, it-tazza tad-dinja. Min jaf kemm minnkom ħerqana biex ikun jistgħu jissapportjaw it-tim li tant iħobbu. Ovvjament sakemm ma jżommux mat-Taljani bħali u ma nistgħu nissapportjaw lil ħadd. Il-lejla il-mistieden tiegħi il-Maestro Aurelio Belli. Is-sera tat-tajba Aurelio. Kif lilek? Grazzi tal-li sajt l-istedina, tista' takkomoda ruħek, jiena ħammur f'posti u ħammur insegwi it-tradizzjoni ta' Prime Time. Nirreġistra l-mistidna kollha. Isemmu kun jom? Aurelio. Li jfisser Golden tad-deb. Mhux vera. Fejn inti mwieled Aurelio? Il-Pietà. Pietà. Residenti. Swatar. Swatar. Professjoni. L-Orchestra Operations Executive. U inti wkoll maestro. Wija, tat-titlu forsi. Aurelio, ewret l-imħabba ta' hekk għall-mużika għall-passjoni minn għand in-nannu. In-nannu kien il-bidu tiegħi fil-mużika u xek. U għalmek? U għallimni flok kont żgħir noqgħod nilgħab barra u bir-rota u x'naf jien. Kien jgħid li ħanoqgħod nagħlmek. U hemmhekk bqajt. U kien l-ewwel strument li tallimt Aurelio? L-euphonium, l-ewwel strument. U għandek memorji sejjer tixtri l-ewwel strumenti biex titgħallem fuq? L-ewwel strument li xtrajt kien ħallasu lin-nannu għalli ma dan titħallasni tiegħu dak iż-żmien u mbagħad konna nagħmlu l-marċi u x'naf jien, kont ħallastu jiena bil-flus kont naqla. Il-metodu ta' tagħlim tan-nannu kien dixxiplinat, kif tiddiskrivih? Dixxiplinat ħafna x'kif tieħu żball kellu l-biċċa tisfel tal-ispalliera fejn dendal il-qiegħed oħroġ idejk. Xplaħ! Allura hemmhekk ovvjament. Isna konna qegħdin l-iskola x'għandna l-iskola dak iż-żmien. Dak iż-żmien mhux hekk kienet hu. Aurelio, Settembru li għadda rġajtu tajtuna orkestra. Ħafna ddeskrivewha, ħafna minnkom il-mużiċisti u anke intom li tipproduċuha bħala sensazzjoni unika l-aħħar orkestra. Iva. Jiena r-orkestra hija xi ħaġa tal-qalb tiegħi għax l-ewwel ħaġa kienu bnewha Maestro Sigmund Mifsud u Pawlu Borx Bonaci u minn hemmhekk bqajna sejrin. Meta bdejt inti jom daqqatit jiena sekk mingħajr ma trid inti dejjem tidħol fiha l-biċċa xogħol. U minn hemmhekk tallimt ħafna u kbirt fiha l-biċċa. Aurelio, inti il-Maestro Sigmund u Pawlu Borx Bonaci tħabtu ħafna raskom ma' xulxin qabel tibda l-orkestra. Min ikun normalment li kalma lil min? Fem naħseb illi Pawlu naħseb jikkalma l-kulħadd, insomma kulħadd. Fej ikun nesta wieħed ikun niżejjed tal-ieħor insomma, għalhekk ikun tim tajjeb mhux vera. Daqshekk. Jirna xilek tot maestro kemm għandek strumenti d-dar. U le, noddhom ta' għandi 7, 8, 9 strumenti. U inti wieħed minn dawk l-individwi li l-istrumenti tant huma l-qalbek li ma ssellefhom lil ħadd jew ma tiddejjaqx issellef? Naqra diffiċli di għax strument mhix ħaġa li ssellef ħanajdu hekk. Jiena bħalissa fil-kundizzjoni tiegħi li qiegħed ma tantx għad nindoq imma għandi strument partikolari mhux inselfu ta' ġifieri għandi ħabib tiegħi il-Maestro Johnny Van Borch ġifieri u bħal speċi inti julu biex jużax da bħal karozzek titilqu hemmhekk ħajiddeterjora ġifieri
meta tużax strument qed tittieħ iktar ħajja, u ġifieri. U le, ma jekk bniedem veri ħodlok sibu li m'għandix tuwi dal-persuna li semmejtlek. Jitrattaħ daqs li kieku għandu d-defu. Isu għandu baby. Maestro, dawn l-aħħar sentej kienu sfida l-saħtek. Iva. B'mod pubbliku titkellem dwar is-sitwazzjoni li qed taffaċċa u tagħmilha biex ħadd ieħor minnu mixi fis-sitwazzjoni tiegħek. Ifhimni, s-sitwazzjoni mhijiex faċli laqas għalija, ġifieri forsi neder b'saħħti imma bkejt waħdi. Biss però jiena persuna li forsi min jafni bħalek dejjem indaħħaq u nidħaq nipprova. Le, għandi kanser fis-sens tiġi tritjat, ma llum għaw ħafna minn war minni, ġifieri imma jiena forsi nieħdu bil-wej illi mhux xejn, imma irrid nikkombatti, ma tistax. Però Aurelio, inti minn dejjem kont daqshekk pożittiv u daqshekk koraġġuż. Efhem naħseb issa dal-aħħar sentej iktar ġejt koraġġuż ħanajdu hekk. Qabel forsi kont iktar kif tajti, ngħid iktar relax, ma nagħtix każ. Illum inqishom l-affarijiet iżjed, ġifieri tallimt ħafna minnha. Biss però almenu s'issa ħanajdu hekk wara sentej minix qed nibża bli għandi ġifieri qed jiġi tritjat u qed insib ħafna għajnuna u waħda minnhom il-community chest fund, ġifieri bekk nagħti l-almu tiegħi issa aktar u iktar minn qatt qabel nagħti l-parti tiegħi ġifieri għax aqqas business ta' nħallashom il dan nies jien. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' collagen li jistimula r-riġenerazzjoni tal-qarquċa fil-ġogi biex ikun nista' niċċaqla iktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti il-Flexis Fortify, għandi spiżjar issib prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Aurelio, tifla kemm għandha żmien? 7 snin. U taħseb li ħassir mużiċista? Jew kantanta bħal omma? Ma nafx ngħidlek, tkanta id-doq u tkanta ġifieri, imma tipprova. U inti u l-mara Gloriana taqblu fil-gosti tal-mużika? Le, ta' Le, ma taqblux? Le, jiena pereżempju songs tarafhom ħafna iktar minni, tajlisma di song tajba, u tkun naqra forsi kontemporanja lija, li jiena nismaħa darba darbtej tlieta ngħid din nisa vera tajba ma ngħidilix biex ma nidirx. Lejla qalt li Gloriana li m'hemmx li taqtala xewqita u toħodha tara lil Damiano tal-Maneskin li rappol Eurovision. Xidwa jaqta. Le, ma trid toħodha. Le, tmur waħda jekk trid, biss però jiena jaqta li nifsi. Isma' la volja ma trid toħodha tara lil Damiano, batitlek rigal żejra u hekk suppost jekk tħares fil-ġemp hemm rigal żejr hemmhekk. Dak meta ddawru jdoq. Jekk tista' tresqu lejn il-mikrofon biex nisimgħu meta ħajdoq. Nispera mhux id-diska ta' Damiano. Ma nafx, is-sinti għandna naraw naqraw. Louis Armstrong, What a Wonderful World. Waħda mid-diski favoriti tiegħek. L-iktar song favorita tiegħi. Għaliex Aurelio? Naħseb issa iktar minn qatt qabel jien. Minn dejjem kienet toġobni Louis Armstrong huwa xi ħaġa igona naħseb għal kull mużiċist. Kemm uniku hekk il-mużika tiegħu it-timbru tal-vuċi. Bravissimu. Inkredibbli. Jiena naħseb li dis-song hija adattata mhux għalija biss għal kulħadd. Il-isbuħija tad-dinja. M'hemmx isbaħ minnha. U jiena llum nara minn lenti differenti, ġifieri hija xi ħaġa. Il-lirika tapprezza iktar. Iva. Aurelio, wasal ħin biex imorru waqfa żejra ta' reklami. Kif niġu lura ħanitkellmu naqa' fuq il-kunjata. Helen Mikallef. Tista' taqbiżha dik il-biċċa jew? Nistgħu naqbżu, m'għandi kurżità jiena nixtieq Mhux qiegħed live qed tisma'ni? Le qed semgħatna issa. Ħammorru waqfa żejra ta' reklami kif niġu nkomplu nitkellmu faw hemmhekk. Għandek imnieħrek imblukkat? Stermar Blocked Nose, prodott naturali magħmul mill-ilma baħar. Klinikament ipprovat li jisblokka l-imnieħer meta jkollok riħ jew sinusite. Stermar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Stermar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-fuljet li ssir fil-prodott qabel l-użu. We believe that people should be proud to show where they live.
We only use experts and trusted contractors to work on our projects, who are also continuously supervised by our dedicated hands-on architect and project manager. We build nicely designed projects on time, using high-quality materials while respecting the neighbors around us. We are Cosmopolitan Developments. I see my dog's strength, his endurance. He is my motivation. I want to do my best for him. Every day I feed him ProPlan's high-quality nutrition. ProPlan, chosen by remarkable owners for their extraordinary dogs. Għalkemm ngħix ħajja maġda qatt ma nissagrifika jklabnina. Is-sopopommi ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopopommima, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas sopop friski ommima. Soup so good, everybody wants some. Waqt xi film interessanti jew il-bogħod mill-ħsejjes wara ġurnata twila u stressanti. Jekk qed tgawdi l-kumpanija fiż-żiffa tiflaxija jew xi ikla romantika u Maltija. Qalb kbira nilqawk biħġarna għax dejjem hemm għalik Maltija pura innemnem. Nemnem xema artiġanali magħmula b'imħabba. Total Tools. Super on quality, super on price. Toolset komplut. 7 xaxen 162 biċċa għodda għal prezz ta' €780. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Hey, this December, imagine treating yourself to a virtual advent calendar, receiving daily emails with surprise gifts, including free facials, skincare products, added value vouchers, or makeup products and accessories. Stop daydreaming. The first ever Jennifer Demek Advent Calendar is here, including a whopping €600 worth of products and services, selling at only €190. Buy your Jennifer Demek Advent Calendar now. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Narakom l-ura l-prime time qabel ma tlaqna r-reklam kont qiegħed nitkellem mal-mistudenti il-Maestro Aurelio Belli dwar What a Wonderful World, il-kanzunetta ta' Louis Armstrong, kemmi kanzunetta sabiħa. Aurelio, ħankomplu nitkellmu minn hawn ftit ora qabel li rid infakkar malajr il-telespettaturi li aħna flimkien ma' Kamilleri tal-Ħelu nixtiequ nsiru nafu minnu l-aqwa kollega, rridu nsiru nafu minnu l-kollega favorit tagħkom. Innominaw għall-kompetizzjoni li għandna għaddejja flimkien ma' Kamilleri Catering billi tibatunna ritratt tal-kollega favorit tagħkom, forsi għandkom ritratt jew magħha u dak ir-ritratt li l-kollega tagħkom jista' jrebbaħhom hamper grazzi għal Kamilleri tal-Ħelu li ħajkun iddisinjat skont il-gosti tal-kollega tagħkom. Jekk iħobbithom it-ħelwin ħajkollu hamper tal-Ħelu, jew kellek jippreferi iktar l-ikel ħajkollu hamper gourmet grazzi għal Kamilleri tal-Ħelu. Aurelio, qabel tlaqna r-riklami bdejna nsemmu lil kunjata tiġi Helen Mikallef. Kif tiddeskriviha l-Helen bħala kunjata? Bħala kunjata, issa jiena Helen tgħix magħna d-dar. Mela ħan niddeskrivija fil-qasir kemm nista'. Moppijiet, ħażil tal-art, ikel, ħafna ikel, u ndafa ġod-dar. Ġifieri prattikament iżommok fuq wiċċ l-idej kif nistgħu ngħidu. Iva, iva. L-ewwel darba li ltqajt magħha tiftakar? Iva, niftakar. L-ewwel darba ltqajt magħha, il-mara qalt li qalt li forsi tafa l-mama tiegħi qalt li l-mama tiegħi kantanta tela. Jiena kont għadni qed nistudja ġifieri dan nsemmilek naħseb 25 sen ilu ili nafa l-marajn. Għattela kantanta għattela għalt li Helen Mikallef oħtra Renato u bżajt jisni għax jisek kienet waħda mill-istabiliti dak iż-żmien. Intimidatek. Intimidat niftit, iva. Però mbagħad wara li bdejtu titkellmu mill-ewwel.
Mbagħad ħalt id-dar u x'nafien u dejjem bil-platti kont jisni modella ġifieri dak iż-żmien. U mbagħad kif bdejt immur wara l-ewwel ħadd bdejna bil-platti kbarek wara issa jidher. Imma qiegħed kuntent dak għalhekk. Kuntent. Aurelio, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi llejla, napprezza ħafna li sibt il-ħin. Fuq kollox napprezza ħafna dak li qed tagħmel u dak hemm qiegħed tagħti kuraġġ lin-nies għax qed tagħmel ħafna u ħafna ġejt. Proset Aurelio, grazzi. Grazzi lilek. Kumplament. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi llejla. Fil-fatt, grazzi għal Fior di Vita li għandna selezzjoni sabiħa ta' mozzarella cheese li jekk tikkombinhom mal-ingredjenti favoriti tiegħek ħa toħroġ toma perfetta. Kif ukoll grazzi għal Yogiti għalik għandna selezzjoni ta' tejt differenti biex talaq il-ġurnata bl-isbaħ mod. Kif ukoll grazzi għal Nemnem Candles għalik għandna xema li kull darba li tixela fil-għaxija ħad tiftakar fina għax ħad timla d-dar baroma mill-isbaħ. Grazzi ħafna u l-komplament tas-sara tat-tajba. Proset tal-programm. Grazzi. Lilkom it-telespettaturi b'mod kontinwu dejjem inħeġġiġkom sabiex inkunu iktar sostenibbli, sabiex nagħmlu naddattaw prattiċi fil-ħajja tagħna ta' kuljum li jirrispettaw iktar l-ambjent. Fir-rutina tagħna tax-xiri jekk hemm il-darba naħsbu ftit u nagħmlu ċertu bidliet, żgur li nistgħu nagħmlu differenza pożittiva lill-ambjent ta' madwarna. Kemm il-darba nkunu ser nixtru xi ħaġa, hemm lista ta' ftit mistoqsijiet li għandna nsaqsu lilna nfusna qabel ma naqbdu u nixtru. Nista' nsewwi jew nibqa' nuża l-oġġett li għandi? Il-fatt li llum il-ġurnata sar aktar faċli biex tixtri. Kemm għax hawn aktar għażla fil-prezz u kwalità, kif ukoll għax bl-internet llum sar aktar faċli li tixtri li trid. Il-maġġoranza sirna nagħżlu li nixtru l-ġdid mal-lanqas ħsara li jkollu l-oġġett. Din l-azzjoni nsibuha komuni fix-xiri tal-ħwejjeġ, f'oġġetti elettroniċi u anke f'xiri tal-amara. Soluzzjonijiet jeżistu. Hemm bżonn nerġgħu nitru fid-drawwa li naraw nistgħux insowwu qabel nixtru l-ġdid. Kultant bi ftit ħsieb u riċerka jirnexxielna nsibu s-soluzzjoni ta' kif insowwu l-oġġett. Konsum eċċessiv ta' bla bżonn ifisser ħela ta' flus u ħsara lill-ambjent. Ixtri biss dak li vera għandek bżonn. Dawn l-oġġetti li għalik m'għandhomx użu aktar jaf ikunu bżonn jużi għal ħadd ieħor. Bl-Ingliż jgħidu one man's trash is another man's treasure. U ftakar li dejjem għandek tiddisponi minn oġġetti mkissra kif suppost, billi nagħmlu użu mis-servizzi li joffru l-Waste Surf. L-oġġett li ser nixtri ser iservini għal żmien twil, għandi xi ħaġa oħra li diġà tagħmel l-istess funzjoni jew simili. L-affarijiet kollha li nixtru biex waslu sal-punt li qegħdin f'idejna ħallu impatt fuq l-ambjent tagħna. Nibdew mill-materja prima biex l-oġġett ġie manifatturat intużaw ir-riżorsi. Il-proċess tal-manifattura u trasportazzjoni involuta tal-prodotti iħalli impatt negattiv fuq l-ambjent tagħna sakemm il-prodott jasal f'idejna. Mod sempliċi ta' kif innaqsu dawn l-effetti huwa li nagħżlu prodotti ta' kwalità tajba li jservu għal tul ta' żmien kif ukoll li jkunu versatili, mbekk inkunu qed innaqsu il-konsum. Dan għaliex b'oġġett wieħed inkunu qegħdin nolqtu diversi bżonnijiet. Fil-ħajja ta' kuljum nista' nagħżel oġġetti li jintużaw aktar minn darba. Tinsiex li dejjem tieħu miegħek il-boros u l-basktijiet tal-qoton li jerġgħu jintużaw għand tal-merċa. Għar-rutina ta' sbuħija bħal make-up jew nail varnish remover pads għażel verżjonijiet li jistgħu jerġgħu jintużaw. Ukoll tinsewx bħalma dejjem ngħidu ħudu dejjem magħkom il-fliexken u l-kontenituri li jibqgħu jintużaw fuq il-post tax-xogħol u anke fl-iskejjel tagħna. Ftakar li kull azzjoni u bidla fir-rutina tagħna, żgħira kemm żgħira, b'mod kollettiv u fit-tul ser tagħmel effett pożittiv lejn l-ambjent tagħna. Qabel ma nħallikom il-lejla nixtieq ngħid grazzi lil Zara li ħadu ħsieb jipprovdu li l-ħwejjeġ u nagħmel l-appuntament tiegħi għal magħkom għal għada. Għada miegħi ser ikolli mistieden lil mudell Luke Magro, wieħed mill-personaġġi lokali li l-aktar qiegħed iqajjem interess online. Fil-fatt Luke b'mod kontinwu fuq is-siti soċjali tiegħu itella videos tiegħu, jipprepara l-ikel, jagħmel platti differenti b'karatteristika partikolari. Luke dejjem ikun qiegħed isajjar b'żaqqu barra jew nkella bil-fardal ta' Tweety. Għada nskopru naqra minn dak il-fardal ta' Tweety minn fejn wasalu għalfej minn tant fradal fid-dinja għażel fardal bit-Tweety. Niltaqgħu ma' Luke għada, nawguralkom il-lejl it-tajjeb, ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi u nixtieqilkom is-saħħa. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Solpadeine soluble. We are
Cosmopolitan Developments. Primetime jirringrazzja lil Jennifer Dimek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.